L-armerija fil-palazz hija kollezzjoni ta' bċejjeġ awtentiċi u tinkludi l-bies, armi u korazzi ta' żmill-Ordni ta' San Juan. Dan il-proġett bħalissa jiġi konservat. Tim ta' ħames konservaturi qed jaħdmu fuq il-proġett li fost l-oħrajn jinkludi xogħol ta' korazzi oriġinali tas-seklu 16. Qed nużaw manekkini biex anka nlibsu dan l-armaturi fuqhom biex anka dak il-viżitatur li jiġi jara eżattament kif kienu bejn wieħed u ieħor kienu jintlibsu dawn l-armaturi. Ħafna mill-korazzi li huma sebiti fl-armerija kienu jintużaw bħala dekorazzjonijiet fil-palazz. Il-wirja tinkludi għatta manekkini li biex tlibsu kellu jsir xogħol ta' raqqa u dettall. Ġew ukoll irrestawrati xwabel tas-seklu 16 u qegħdin jinħadmu antijiet tal-ġilda ġodda għal dawn l-istex xwabel. Qed jiġi esebit ukoll żraben u lbies tas-seklu 16.